Lura l-program Pjazza għanna diskussjoni, kwistjoni pjuttost taħra. Qed nitkellmu dwar lokalità pjuttost kbira, nitkellmu dwar lokalità ta' Ħażabbar, żewġ każini kbar, festa kbira. Nitkellmu dwar il-festa tal-Madonna tal-Grazzja. Iż-żewġ każini kbar li għandhom il-partitarji tagħhom u għandhom il-volontira tagħhom li huwa pratikament tnejn li huma għandhom reġiment ta' volontira. U palma nagħmlu aħna l-Maltin il-pika tajba jew le twassal biex ikun hemm kompetizzjoni b'saħħitha fil-lokalità. U din id-darba fil-lokalità hemm il-bini jew il-kostruzzjoni ta' umbrella. Il-famużi umbrella li jintużaw waqt il-marċijiet ta' filgħodu u li taħtom joqogħdu il-partitari għall-briju tagħhom. Però ġo Ħażabbar hemm kompetizzjoni għaddejja dwar min għandu l-ikbar umbrella u di kwistjoni hija għaddejja għal diversi ġimgħat issa. Għaliex hija kwistjoni dwar kejl u regolamenti għal dak għandu xaqsam mal-records ta' Malta. U miegħi fl-istudju il-lejla biex nitkellmu fuq din il-kwistjoni għandi lil Mario Aquilina, nsellimlek, li inti l-Viċi President tal-banda Marija Mater Grazzja, tal-Blu jidirli, u xek. Mbagħad għandi tal-każin tal-aħdar tal-ħodor li huwa Thomas Buttigieg, u xek, inti segretarju wkoll. Tajjeb. Però mbagħad għandi wkoll is-Sur Edwin Gatt u se joqgħod miegħi hawnhekk fuq il-mejda li inti mill-Malta Records. Mela, ħanibdew mill-Malta Records, tajjeb biex inġibu records straight. Tajjeb? Mela, dawn tnejn iż-żewġ każini għamlu umbrella kull wieħed. U ta' minn ifaħħarhom it-tnejn li huma. L-ebda dubju għax huwa biċċa xogħol artistiku. Biex tfehmni daqsxejn, minn xiex bdejtu biex tallokaw ir-rekord tal-ikbar umbrella f'pajjiżna? Mela, l-ewwel nett il-Malta Records ma tfittix ir-records iżda n-nies japplikaw għal dan ir-rekord. Issa ġara li fil-każ ta' Ħażabbar insertaw illi kellhom daw iż-żewġ umbrella enormi illi ma kinux saru. Qed jgħidu li l-mikrofon tiegħek mhux qed jaħdem. Ma jimpurtax. Ħanejnek jiena sadattant biex ngħinu niffaċilitaw. Mela, di bażikament kienet propju il-żewġ umbrella li hemm Ħażabbar propju nħadmu żmien ilu illi jidher li l-Malta Records dak iż-żmien ma kienx għadha teżisti. Tajjeb, ġara ma' żmien illi daw tal-gazin ta' San Mikil, ngħidu aħna tal-ħodor, sente ilu xtaqgħu japplikaw għal dan ir-rekord hekk għamlu aħna fraħna magħhom suċċess ieħor. U l-istess għamlu issa sentej warahom il-gazin tal-Bluni applikaw għal dan ir-rekord tal-ikbar umbrella u ovvjament ħareġ ir-riżultat tagħha. Mela, jiena nerġa' nilbes il-mikrofon. Għaliex? Għaliex biex nkunu fair, aħna minna żewġ videos. Wieħed għal kull każin biex nurukom x'tip ta' umbrella qed nitkellmu dwarhom. Ħannibdew bil-każin tal-Blu. Mela, dik kienet l-umbrella tal-Blu, issa naraw tal-ħodor.
Mela dak huma iż-żewġ umbrella in kwestjoni. Rid nieħu l-opportunità biex nirringrazzja għal xogħol artistiku li sar fl-editing u jiġifieri fil-montaġġ ta' dak il-filmat mingħand Jonathan Gallia li jaħdem propju hawnhekk u jiddedika ruħu għal programm Pjazza. Però rrid insellem ukoll iż-żabbarin kollha għal fatt li huma għandhom kreattività tal-aġeb u tista' tara kemm kien hemm nies għal din il-festa. Jiġifieri nafu l-festa tal-Grazzja Ħażabbar hija festa li jattendu għaliha eluf. Però ħaniġu għat-tema. Mela, x'in il-kwistjoni tagħkom il-blu? Kwistjoni tagħna prattikament mija xejn għalet dil-kontroversja kollha għax naħseb kien hawn xi ħut irid jaqlawha. Dik l-umbrella rajna fuq il-filmat li saret fl-2001 minn Kummissjoni Żgħażagħ li kont nagħmel parti minnha jiena. Baqgħet l-istess kif inhi u ma nafx għal dak kontroversi kollha. Aħna naħseb illum fil-festa tagħna irridu nuru maturità. Maturità fis-sens li aħna ddeċidejna xew bida jsemmiha f'Ġunju mhux fil-festa u dal-affarijiet. Ftaħniha f'Ġunju għal dak il-punt li aħna ma rridux inqajmu dik li nftħuha fil-ġimgħa tal-festa u ngħidu għax hekk u għax pika bla bżonn. Fejn ftaħtu għadi, bħal kuġdità? Jiġifieri, ma ftaħtuhx f'Settembru mal-festa? Le, f'Ġunju. Ftaħtuha f'Ġunju? B'febda regolament mem li aħna nistgħu fil-ġimgħa tal-festa li di bil-fost titkejja u xi ħaġa. Jew waqt il-marċ. Kif għamlu sħabna tal-Gażilli ieħor ġifieri meta kejlu wasante ilu, di laqqas itkejlet waqt marċ, ġifieri wara li daħal kollox. Fil-ġimgħa tal-festa però wara il-marċi, ġifieri ma tkejlitx f'dak il-xismu. Tommi, se darak taqbes. Ejja, le, għax bażikament jiena ġifieri anka jiddispjaċini li għal dan ir-rekord u għal dal-programm deret dik l-umbrella li rajna fil-filmat. Fil-verità, dik l-umbrella li rajna fil-filmat, dik mhijiex bl-istess isien li kejlu Malta Records. Malta Records li għamlu kejlu umbrella li ġiet alterata f'Ġunju li għadda. Issa sħabna u hekk jgħidulna li mhux vera din l-umbrella ġiet imkabbra. Aħna ġifieri kellna diversi laqat u kważi anka dibattiti li għalihom kien preżenti sew l-Arċiprit, sew anka ġieli is-Supretendent tal-Pulizija li fihom daw ġifieri huma ammettew huma kif. Ħanejlek għal xi aħna il-festa tagħna hija regolata bi ftehim. Issa l-ftehim dal-ftehim jaqgħad liż-żewġ gażini lill-Kurja li ovvjament rappreżentant tagħha l-Kappillan l-Arċiprit tal-post u l-Pulizija li ovvjament rappreżentant huwa Surġent, Spettur jew Supretendent tal-lokal. Il-ftehim jgħid ċar tagħna tal-festa illi l-umbrella jew aħjar l-apparat ta' briju li hemm miktub fil-ftehim ma jistax jikber, ma jistax jintmiss propjament, irid tibqa' li huwa memus fl-appendiċi 2 jidhirli f'dak il-każ, però x'ġara sħabna ovvjament mhux għamluha f'Ġunju mhux biex imorru mhux biex ma jqalgħux piki żejda fil-festa, ma għamluha f'Ġunju għax jafu li f'Ġunju il-ftehim tal-festa ma joħodx, allura jistgħu jagħmlu alterazzjonijiet u jkabbru kemm Għalhekk għamiltuha f'Ġunju? Le, mhux għalhekk. Le, għamilniha f'Ġunju għal dak li qedlek. Jiena di nixtieq ngħid jiena. Meta naħseb ikollok karozza inti li tibniha from scratch inti taf saħħa għandek fiha u taf fejn tista' dik għamilniha from scratch aħna fl-2001 u nafu dik is-saħħa li għandha sa fejn tasal. Aħna ma ftaħniex fil-festa u għaxek u għaxek u nutli li qottejli. Mhux kwestjoni dek. Alterazzjoni. Ġibli l-provi fl-alterazzjoni li għamilna. Iżgur għara, l-prova hija dik, Karl. Ġibli l-prova hija dik. Nisimgħu. Din hija t-trab avukat. Aħna ġifieri din is-sena. Avukati hawn ukoll. Żgur, aħna wasalna fi stadju din is-sena illi sħabna ammettew illi l-umbrella babsuha. Jiġifieri s-segretarju tal-oħra. Biex kabruha skont intom? Eżatt, kabruha u jiġifieri sieħbu stess Sur Edmond Mallija meta aħna morna niċċekkjawha fil-festa li għaddiet qalli wkoll x'sar jiġi bażikament jimnidem tekniku anke Marju ġifieri bażikament li jagħmlu neħħew slif minn ġo pistin, issa din mhijiex xi ħaġa sempliċi biex tagħmilha, biex tagħmel alterazzjoni biex tikber aktar biex titla aktar il-fuq. Fil-verità ma d-daqqatajn, anka forsi il-filmati setgħu juru u anka ritratti u da jara min jara, l-umbrella tagħna ma d-daqqatajn tidher li ovvjament hija ikbar. Imma x'ġara peress li r-rekord li huwa infassal fuq regolamenti li nibda billi nikkoreġi il-ħafna ineżattezzi li qed jgħidu Malta Records. Malta Records pereżempju qed jgħidu li regolamenti għamilnihom aħna. Ħandur fuq dal-waqt il-Mario, però l-Edwin, però
Mario, għek tinsab taħt attak minn naħa Le, kazin għax- Għandi trabla fis-sens jien. Fis-sens, ħanajdlek għalfej, fis-sens li għawek għet jgħid li jintom babastu għad l-umbrella. Dak xed jajtu, issa. Għandi trabla Le, avukat. mux, imma dik li trafla avukat jgħeda, li aħna ħanoħġuwa kif kienet għol x-fisin ta' qabel. Allura, Għax għamiltuwa premura kieku ma babastux, ma kienx hemm u ġejtu għalfejn inti, issir din inti l-ittra. u sħabek u koll tiċċekjaw kif ħat infetaħ. Għax bat responsabli li nħuħsieba li tinfetaħ kif kienet tinfetaħ fis-snin ta' qabel. Pero di neħħejna sliv u għallejni la biddilna pajpijiet, dik mux alterazzjoni. Mhux Jekk forsi alterazzjoni. naħseb inti Mhux alterazzjoni. f'dal misterju. Eżatt, għalhekk iktar u iktar nikkonferma li. Ħandur fuq Imma Edwin. dak xettejt inti. Għax ma ħallejtux Dak kif xettejt kienet. inti. Għax ma Ħandur ħallejtux fuq kif Edwin, kienet. tal-Malta La pajp, Records. la xej ma bissejna kif. Fonda inhi paċenzja, oriġinali. sekonda wahda. Ħandur fuq Edwin. Mela, Edwin, smajnijom il-daw żew senjuri. Il-kompetizzjoni qawwija, Smajt ħafna. interessanti. Nejlek il-verità, x'in kont nar il-ħatt li għadda tawni dik il-merħba kbira ħazzabbar ġifieri mhux qed laqqas xejta. Però tħoss dak iċ-ċertu ferħeddi illi tibda tgħid imma possibbli umbrella. Ħatiħu post il-Madonna tal-Grazzja. Jien dak li bdejt ngħid, qed tifhem? Jiġifieri da anke intom bir-rispett kollu li l-ġiġgażini. Qatt ma stennejta jiena bniedem inħobb il-festi u nħobbhom verament il-festi. Ġifieri u jiena ħanaqbes kemm għalikom u kemm għall-oħrajn. Għandkom f'Ħazzabbar l-ikbar żewġ festi li għandkom ġewwa Malta. U dak li għandkom tkunu proud bih. tisimgħu. U mhux l-inkwiet. Aħna l-Malta Records dejjem jattakkawna li aħna qed inġibu l-pika. Il-pika kulħadd jaf minn fejn ġiet żmielu. Jien jekk lest, ġifier qed ngħidha pubblikament hawnhekk. Jekk il-Malta Records vera ma ġibx il-pika magħha, jien inkun l-ewwel wieħed li nżarba l-Malta Records. Imma llum id-dinja hekk qiegħda timxi aħna rridu l-ispettakli huwa sbieħ dak li jaraw il-Maltin u kif ukoll il-Barra. ħaniġu għall-ixu li qed Tajjeb, niddiskutu. l-umbrella. Min għandu l-ikbar umbrella? Mela, l-ikbar umbrella, jien għalija, kif nifhimha jien qed nitkellem b'responsabilità bħala ġaġġ tal-Malta Records. tajjeb? Da waħda kont bħala ġaġġ hemmhekk? Mela, il-verità, mela, tal-ħodor ta' San Mikiel, mhux jiena dak iż-żmien kont mort inkejjela. Sewa. Dak iż-żmien jiena ma kontx għadni fil-Malta Records. U laqqas tal-Bluni ma mort jiena f'Ġunju inkejjela, ovvjament jiena qaqqat kollox fl-aħħar u qisu bil-Malti laqqat kollox jiena. Insomma. Fil-qosira, qed jilħin qed jiġri Mela, ir-regolamenti huma ċari daqs il-kristall. Qegħdin hawnhekk quddiemek. Narhom quddiem. Tajjeb, iġifieri, dawk huma regolamenti. Hemm regolament, hemm dettalji, pereżempju, jiena kont għaddej minn fuqhom. Tajjeb, Alright, tajjeb. fuq pereżempju ħadd ma jista' joqgħod taħta, ħadd ma jista' jġebbida, Eżatt. dak tip ta' affarijiet. Issa, meta per eżempju tara wkoll tal-ħodor, inti tara dawk in-nies magħha. Sewa. Issa, tal-blu, tant bdew dak ir-regolament tal-hija personali, illi ma rridu l-ħadd inissa li. Sewa. Issa, ovvjament biex tinfetaħ bil-fors. Issa għalaw ġet toħroġ bix-xogħol. Sorry, bil-fors tiżomma għax kbira, tajjeb. Issa, u l-istess fir-regolamenti aħna, minkejja li qed jgħidu wkoll b'dak il-ftehim li hemm bejn iż-żewġ gażini, li dak il-ftehim aħna bħala Malta Records ma konniex nafu bih. Karla, għek Tajjeb. Sekonda, Però, għandek ma però, tgħidx minn għandu l-ikbar umbrella. L-ikbar umbrella hija tal-blu. Ok. Tajjeb, l-ikbar umbrella Ma tal-blu, mhux però li ħan deret nispjega. fil-filmat u laqqas fil-festa. Għax Miexi. jiena mhux stan tella fil-mertu tal-umbrella tagħkom tal-ħodor. Għal xiex u ħan nispjega. Tajjeb. Ma ftaħtux kif kelkom Ma tiftuha. ftaħniex għax konna responsabli bizzejiet. Kien irriet u ma ftaħniex. Għalhekk qed ngħidlek il-karozza meta tibniha inti from scratch tkun tafx potenzjal. Joħ dar-rekord. Dik għamilni aħna. Nixtieq nikkorreġi mill-ewwel. Ħan nisma' daqsxejn. Malajr. Il-Edwin, għax Edwin għadu kif qal illi huma ma kinux jafu bil-kuntratt, għawek nikkorreġi, jien għandi email li turi ċar illi mill-ewwel kif ikkorrispondejna ma' Alfred dak iż-żmien fil-bidunet mill-ewwel aħna dnilu li għandna kuntratt. Wara ngħaddilek l-email aħna dnilu li għandna kuntratt u li jorbotna. Barra minn hekk anka il-Malta Records spiss jirrepetu li regolamenti li huwa isemmi għamilnihom aħna. Mhux vera laqqas, ir-regolamenti jagħmluhom huma. U aħna zidna żewġ regolamenti, ġifier dak li għandu x'jaqsam mar-rieħ u dak li għandu x'jaqsam ma' meta ħajjingħata ċ-ċertifikati. Ġifieri hawnhekk jiena m'iniex kontra records, però l-importanti li r-records isiru kif suppost u ma jkunx hemm dilettantiżmu. Għax fil-kastana dik li kien hemm dilettantiżmu, kien hemm nuqqas ta' preċiżjonijiet. Tajjeb, dik l-umbrella rajna fil-festa, mhux vera. Ija, l-umbrella tar-record, l-umbrella tar-record fetħet fl-alqa. Jekk ir-records kont il-Malta Records hija tant il-blu, x'rimedji titolbu intom? Di jitħassar dak ir-rekord jew li
Għal darba oħra jkollkom opportunità. Aħna ngħidlek aħna bażikament issa Ħallejtu għaddejja. Malta Records għamlet hekk, aħna ovvjament partitarji tagħna spiss irribattew billi qalu il-punti tagħna, però aħna kif qed inti fil-bidu u kif qal anka Edwin aħna fl-aħħar mill-aħħar gażin ta' banda, grazzi Alla għandna banda tifjorixxi, għandna 50 bandis tal-post, għandna 60 għallief, jiġifieri iktar minn hekk ma nixtiequx, ma nipretendux. Mis-soċjetà tagħna l-istess kif qal Edward u daw l-punti li qed isemmi da ġew saru sentej ilu, ġew iffilmati mas-soċjetà l-oħra ta' Sammiki li ma flimkien mal-Malta Records fuq dak u aħna biex biżna il-rekord imxejna fuq dawk il-punti kollha li kien hemm miktub. Issa unu tajlax fil-festa. Għax il-ħin qiegħed għaddej. Ħaniġi warajkom. Nħarsu lejn il-kamera hemmhekk dik. Bil-problemi kollha li hawn fid-dinja. Il-problema tal-umbrella ħatibqa' tiddomina ħażabbar. Għal-ħares li Laqgħa xejn, fil-verità. Għandkom festa tant sabiħa, tant kolorit, għandek koreografija bħal dik, ma tibżawx għalija. Il-medja soċjali u hekk kabru l-affarijiet li għandhom ikabru għax. Tejdu bidej xulxin, għallu ġinda Isni, qed nagħmel il-ftehim ta' paċi tal-vant nofsani. Laħwa, grazzi tal-li kontu magħna, aħna miftuħin biex ikun hemm iktar diskussjoni rigward il-festa tagħkom għax vera spettakolari. Jiġifieri anke mill-filmati telespettaturi, jiġifieri raw l-ammont ta' flus nintefqu u l-volontarjati li fih. Tajjeb. Signori, għana wasalna fit-twin programm ieħor, mis-sensi la pjazza, nerġgħu nkunu magħkom għada fis-6 u nofs titilfunix, minn hawn ftit ieħor One News.